Raġel ta' 48 sena minn San Pawl il-Baħar ġie kkundannat sentejn ħabs li jtiskontom fit-taqsima forensika tal-Isptar Monte Carmeli wara li ammetta li għat-tieni darba kellu fil-possess tiegħu materjal pornografiku ta' tfal. Ir-raġel kien ġie arrestat wara sar rejd fid-dar tiegħu fejn stablu materjal pornografiku. Fid-deċiżjoni tagħha l-qorti kkunsidrat il-kundizzjoni tas-saħħa mentali tar-raġel u anke l-fatt li kellu sinjali ta' depressjoni. Kimberly Nxwiereb ma nstabitx ħatja li serqet għad-danni ta' raġel b'diżabilità. Iż-żagħżugħa li għandha 26 sena minn Bormla ġiet akkużata li fi frar tal-2018 serqet il-kartiera ta' raġel mid-dar tiegħu ġewwa l-Belt. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Nadine Lija qalet li l-prosekuzzjoni naqset li tipprova l-fatti kif ġraw u għaldaqstant sabet li Nxwiereb mhux ħati tal-akkużi miġjuba kontrija. Jarik Farrugia ta' 24 sena ġie kkundannat 6 xhur ħabs sospiżi għal sentejn wara li nstab ħati li ħebb għal raġel ieħor billi taħ daqqa ta' ras fi ġnien pubbliku. Iż-żagħżugħ minn l-aħħar ġdid ġie mixtri sentejn ilu fil-band li taħal Tarxin ikkaġuna feriti gravi fuq Nathaniel Attard. Attard kien spjega lill-pulizija li huwa ma kienx jaf lil Farrugia. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Nadine Lija qalet li l-każ jidher li sar mingħajr ebda raġuni fuq il-vittma li jirriżulta li ma millu xejn u wisq anqas ipprovokah u li Attard kien għaddej għall-affarijiet tiegħu f'post pubbliku.